Jetil Ballu, long pass tajb miġdijt, naraw issa Żammit u Żammit jerġa, issa dejt darba ma jizbaljax. Esposizjoni, kemm għall-players ġodda, kemm ukoll għal tajjeb ħafna, kombinazzjoni tajba ħafna u jġib. Meta issa dħalna fl-aħħar minuta l-logħob ta' din l-ewwel taqsim. Jeremy Felix, skużawni, għaddawar il-ballun. Birsin, Birsin minn barra stol to shoot. Ja ġej bda jdur il-ballun. Zak Mizzi għaddin l-ust. Saħ, ċirja, ċirja, jiexkat wara dar. Thank you.